Wasal iż-żmien li ssir diskussjoni dwar jekk l-unjoni ċivili bejn koppji tal-istess sess għandix tinbidel fi żwieġ ċivili. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat meta waqt working lunch ta' nisa Laburisti irrisponda lil koppja gay li esprimiet kif ħajjithom psikoloġikament marret għall-aħjar minn mindu ingħaqdu fl-Unjoni. Muscat tenna li peress li din il-proposta ma kienx fil-manifest elettorali jeħtieġ li ssir dibattitu dwarha. Għamilna liġi li jgħid parma l-żwieġ. Jien naħseb li għandha tissejjaħ żwieġ. Issa, in-nies nitkellmu mhix qiegħda ħanitkellem ċar fil-programm elettorali tal-Labour Party, irid ikun hemm diskussjoni wiesa u nimxu minn hemmhekk. Kif inhi l-kwistjoni tal-IVF? Waqt l-attività organizzata l-Jum il-Mara, il-Prim Ministru fakkar kif fl-ewwel 3 snin ta' dan il-Gvern kienet irreġistrata żieda ta' 12,000 mara li sabu impjieg. Dan ifisser li iktar minn nofs in-nisa huma attivi fuq is-suq tax-xogħol u għalhekk huma ekonomikament indipendenti. Dan, skont Joseph Muscat, huwa l-aqwa mod li bih l-Istat jista' jiggarantixxi ugwaljanza bejn is-sessi. Iżda meta mara toħroġ taħdem fis-soċjetà tal-lum, ir-responsabbiltajiet familjari għadhom fatturi ewlieni li jħollu u jorbtu. Għaldaqstant deċiżjoni kruċjali u bla preċedent mhux biss f'pajjiżna iżda anke fl-Ewropa kien is-servizz ta' Childcare Centers b'xejn. Servizz li jiswa l-Istat ma' 12 miljun euro, iżda li ħalli riżultati ekonomiċi u soċjali imprezzabbli. Il-Prim Ministru saħaq li jifhem li l-Gvern ma jistax jieħu l-irwol tal-ġenitur imma jrid jirrikonoxxi r-realtà tas-soċjetà. Bidl-oħra li twettqet favur l-emanċipazzjoni tal-mara kienet il-bidla fil-ħlas tal-maternity leave biex inqatet għal kollox kull tip ta' diskriminazzjoni li seta' tissir meta mara tapplika għal xogħol. Iżda l-Gvern irsista wkoll biex iktar nisa jokkupaw karigi għolja fil-pajjiż fosthom fil-ġudikatura, bordijiet u entitajiet tal-Gvern. Ħidma li tidher ukoll fih dan il-Partit Laburista, tant li l-partit qed jintuża mill-Istitut Ewropew tal-Ugwaljanza fost is-sessi bħala eżempju ta' ambjent politiku li jippromovi l-partiċipazzjoni tal-mara.